Hekk kif fl-ewwel ta' Jannar daħlet fis-seħħ ir-riforma fil-liġi dwar il-kirjiet residenzjali privati, s'issa diġà daħlu l fuq minn 3,000 ruħ fuq is-sit elettroniku apposta sabiex jirreġistraw il-kirjiet tagħhom. Dan hekk kif il-liġi tobbliga lis-sit jirreġistra l-kuntratt tal-kirja fi żmien 10 ijiem minn meta jiġi iffirmat. Din ir-reġistrazzjoni hija mingħajr ħlas matul din is-sena bħala inċentiv għas-sidien. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Leonid Mackay spjega li ma' kirjiet għandhom jiġu irreġistrati. Din is-sena hija sena transitorja u allura persuni li l-kuntratt tagħhom beda qabel l-ewwel ta' Jannar ta' din is-sena u mhux se jaċċedi l-ewwel ta' Jannar tas-sena d-dieħla dawk m'għandhomx jiġu rreġistrati. Min-naħa l-oħra rridu ngħidu li għandek persuni li dawk il-kuntratti li bdew wara l-ewwel ta' Jannar ta' din is-sena u hemm l-obbligu huwa mandatorju li jiġu reġistrati mill-Awtorità tad-Djar. L-Awtorità tad-Djar għaddejja b'kampanja ta' informazzjoni fuq livell nazzjonali biex il-partijiet kollha interessati jkunu sa mill-bidu konformi mal-liġi. Dan filwaqt li s-sit elettroniku www.rentregistration.gov.mt ukoll joffri l-informazzjoni kollha dwar kif ir-riforma fil-liġi tal-kera ġabet bidliet fid-dmirijiet u l-benefiċċji tas-sidien u l-inkwilini. Is-Segretarju Parlamentari għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodri Galdes stqar kif filwaqt li r-riforma li saret fil-liġi tal-kera kienet waħda kbira, il-bidliet qed isiru mingħajr ebda paniku żejjed. Il-Gvern qed jipprovdi servizz kważi b'xejn lil kulħadd għas-sidien u anke l-inkwilini biex ngħinuhom jaddattaw anke mal-bidla li qegħdin nagħmlu f'dan is-settur. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.